Il-budget tas-sena d-dieħla skont il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana se joffri stabbiltà u ċertezza. Però jidher li s-sens ta' stabbiltà u ċertezza li suppost kellu joffri dan il-budget mhux qed jasal għand in-nies. Kif spjegaw magħna ħafna persuni li ltqajna magħhom il-belt l-għada tal-preżentazzjoni tal-budget. Żieda li ħajatikom il-pensjonanti intu ħajtukom 1250. Taħseb li biżejjed fid-dawl tal-fatt li ħafna prodotti jolew il-ħajja tola, taħseb huwa biżejjed? Ma naħsibx li biżejjed u għax dritt. Ma naħsibx jien, għax kollox qed jolaw, tom fuq f'sekonda. Arrata li qed tola l-ħajja, it's not enough, definitely. Għax kollox u għajmin, kollox u anke s-servizzi, mux il-ħajja bis. Dakkat mux bżejjed, hi. Imma dejjem taqta mill-li kienet. Jena naħseb li kemm il-budget għamil il-Labor kollu tajjeb għalija. Taf kemm u li il-ħajja, kemm u l-ewwel xirieġu ħajkun biżejjed iż-żieda li ta' Insomma. Għatmu bżejjed. Ma tistax maqdu. Tajjeb, għalina tajjeb pensjonanti, żied kulħadd. Kien hemm jiġifieri ħafna affarijiet tajbin bħal l-allowance lill-istudenti, jiġifieri. 1 euro fil-ġimgħa taħseb li ħajkun biżejjed anke daw tal-fatt li l-ħajja dejjem tola, meta toħroġ xmurtikol dejjem tola l-ħajja biżejjed u l-1 euro biss. Nifibli naqra tannik ta' imma għal-meru aħjar mix-xejn, imma laqas mi xi ħaġa daqshekk tajba. Tittoqgħod naqra tinta ma naħseb all right. Jekk sa żied il-pagi, sew l-affarijiet minn għandu impjegati irid jolli l-prodott. X'ovvja, ara sa tola sa żied l-inflazzjoni, ovvja. Naqbdu ninfuqu morda l-għoddu nfaqt 15 euro tal-karta l-linja x'inqasmitli. Huwa ċar li l-budget li dam jinqara 3 sigħat sħaħ ma ta' ebda soluzzjonijiet konkreti ta' kif se tissolva il-problema tal-għoli tal-ħajja u lanqas il-problema l-kbira tat traffiku li qed taffettwa direttament lil familji il-ħaddiema u l-anzjani. It-traffic jaffettwak? Laqqa xejn. Inti ma ssibx traffic? Le, ma nsib xejn. L-ebda ħin tal-ġurnata. Xejn. Fatt li fuq it-traffic kważi ma qal xejn fil-budget. Traffic problema, jena minni ma nafx jista' jsir minni, toroq huma dawk li huma ħana Malta, it-toroq huma lesti huma dawk li huma, il-karozzi jiżdiedu dejjem, minni ma nafx jista' jsir, minni. Problem traffiku hawnhekk qatt ma tissolva. Traffic dejjem hu. Sax tagħmel se jintaqgħu xorta. Traffic jaffettwak? Ħafna. Ara, il-niġeja sija minn fejn noqgħod jiena. Sija going back tarġa, ġandek sa tgħid lejtu nofsena, what can you do? Budget li fih il-gżira Awċija natat il-ġemp fejn fost oħrajn ma natat ebda soluzzjoni dwar in-nuqqasijiet illi hemm fl-iskeda tal-vjaġġi tal-Fastferi. Tużaħ is-servizz tal-Fastferi? Bil-ħinijiet li bidluhom iktar nuża l-ferri normali milli l-Fastferi għax pereżempju jkollok lecture tlestif ħin li mhux li ma jaqbilx mhix taħdem għalik, jiġifieri għalija ma tantx taqbel. Marija Francalanza, Annet News.